Tul din il-kampanja elettorali spikkat id-differenza bejn il-moviment tal-Partit Laburista u l-Oppożizzjoni. Il-pożittiv u n-negattiv min qed jistieden lin-nies jiġġudikawh fuq li jagħmel u li ieħor li l-messaġġ tiegħu ma jidher imkien u li ma jgħid xejn fejn irid iwassal lill-pajjiż. Għal dan il-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Joseph Muscat f'attività politika fir-Rabat. Allura ġejna f'sitwazzjoni fejn beda billi jitrjurina il-karta is-safra u issa nżilna fil-ground u ħajħallina nistennew hekk mhux ġej biex jilgħab. Saħaq li dal-gvern ma raħħax il-kontijiet pika imma xaraf li n-nies mhux verament kienet qed tinqeda bl-aqwa mod u teknoloġija. Partit li jippreferi li l-flus imorru fil-wiet tal-familji u mhux f'commissions. Gvern li jifhem il-problemi tan-nies li ma ħax 500 euro fil-ġimgħa biex jibqgħu paxxuti, bi Prim Ministru li qed ikun ikkritikat għaliex flok nefaq flus fuq karozza uffiċjali baqa' juża tiegħu. Gvern li tratta lin-nies bir-rispett li jxirqilhom li jaħdem biex iġib il-ġid li jitqassam b'mod ugwali u ġust. Jien bwiċċi minn quddiem, anke meta jgħidu li hemm 80% kontra, jien bwiċċi minn quddiem ngħid il-familji Maltin u Għawċin kollha huma familji tal-ewwel klassi u għandhom jiġu trattati b'mod ugwali. Għalli għal daqstant mhux se jiddejjaq jiġi quddiem il-poplu biex ikun iġġudikat għaliex tajjeb jew ħażin ma dan il-gvern il-poplu jaf fejn qiegħed. Għandi minn xiex niddejjaq għax raħħass il-kontijiet tad-dawl, għandi minn xiex niddejjaq għax għamilt il-child care b'xejn, għandi minn xiex niddejjaq għax naqqasna l-income tax, għandi minn xiex niddejjaq għax naqqasna l-boll l-familji, għandi minn xiex niddejjaq għax sidna l-pensjonanti, għandi minn xiex niddejjaq għaliex zidna l-benefiċċji, għandi minn xiex niddejjaq għaliex zidna l-inċentivi. Għal daqstant ħeġġeġ lin-nies biex fl-24 ta' Mejju joħorġu jivvutaw u jagħtu l-ġudizzju tagħhom b'vot responsabbli lill-kandidati kollha tal-Partit Laburista.